L-aħbar li l-gvern olla l-petrol u d-diesel b'4 ċentesimi kull litru idaqqa ta' ħarta u b'din l-azzjoni l-gvern xejjen il-propaganda tiegħu stess li l-ekonomija sejra tajjeb u li l-gvern qed ipoġġi l-flus fil-bwiet tan-nies. Dan intqal f'editorjal ta' The Malta Independent. Il-kwistjoni dwar il-prezzijiet li s-sewwieqa Maltin u Għawċin qed iħallsu meta jmorru jieħdu l-petrol u d-diesel mill-pompi li huma meqjusa għoljin wisq meta mqabbla ma' dak li qed iħallsu ħafna sewwieqa f'pajjiżi Ewropej. L-editorjali kompli li r-reazzjoni tal-pubbliku għażieda fil-prezzijiet tal-petrol, tad-diesel u tal-pitlorju li se jolqtu kull settur tal-ekonomija li b'xi mod jew ieħor jiddependi mit-trasport kif ukoll dawk li jużaw it-trasport kienet ħarxa għall-aħħar. Nies miż-żewġ naħat tal-isfera politika f'pajjiżna fil-fatt jirreaġixxew brabja għal din l-aħbar. Minkejja li l-gvern ipprova jtaffi l-impatt ta' dawn iż-żidiet billi qal il-pajjiżi Ewropej ollew il-prezz tal-fuel fl-aħħar 3 xhur, l-editorjal jgħid li fl-aħħar snin il-pajjiżi Ewropej kellhom l-orħos prezzijiet tal-fuels imma Malta ftit li xejn ibbenefikat mir-roħs fil-prezz internazzjonali taż-żejt minħabba l-hedging agreements li għamel il-gvern. Filwaqt il-kumplament tal-Ewropa benefikat mir-roħs fil-prezz internazzjonali taż-żejt, is-sewwieqa Maltin ma kellhomx l-istess xorti. Għalhekk is-sewwieqa Maltin qegħdin jirrabjaw meta jmorru jimlew il-karozza bil-petrol jew bid-diesel mill-pompa, meta jiftakru li s-sewwieqa fl-Ewropa gawdew minn tnaqqis fil-prezzijiet, filwaqt li huma ma gawdew xejn minn dak it-tnaqqis. L-editorjal jirreferi għall-istqarrija tal-gvern li l-prezz tal-enerġija mhux se jintlaqat u jgħid li din istqarrija vojta tal-gvern għax ikun verament skandlu jekk il-gvern iżid il-prezz tal-enerġija meta dalwaqt nikkonvertu għal gass. L-editorjal li temm jgħid li l-aħjar ħaġa li jista' jagħmel il-gvern f'dan il-mument u li jispjega fid-dettall il-ftehim tax-xiri taż-żejt mal-Azerbajġan jew minn pajjiżi oħra biex tal-inqas il-pubbliku jkun jaf għaliex itħallas dawn il-prezzijiet tal-fuel.